Robert Kassar, kuratur tal-Armerija tal-Palazz fi ħdan il-Palazz tal-Gran Mastri, u llum ser nitkellem fuq dan l-oġġett li huwa il-kanun tal-ġild. Dan il-kanun magħruf aħjar bħala il-kanun tal-ġild interessani ħafna u jogħġobni ħafna wkoll minn din il-kollezzjoni tal-Armerija tal-Palazz minħabba li huwa oġġett li apart il-qedem tiegħu joħodni wkoll fil-teknoloġija li tintuża marbuta mal-gwerra. L-iżvilupp maġġel biex arma tan-nar jew tip ta' arma jew armatura tiġi żviluppata malajr daqshekk biex anke tkun tista' tgħin l-armati u l-potenzi jiżviluppaw aħjar. Dan l-artifatt huwa interessanti ħafna minħabba li huwa magħmul minn diversi materjali, mhux bħal kanuni oħrajn li huma magħmulin minn metall wieħed, imma huwa kompożizzjoni ta' affarijiet diversi. Fosthom għandek il-ġild fuq barra, għandek marbut bil-ħabel, għandek il-ġibs, għandek il-qatran u mbagħad għandek kanna tar-ram fuq ġewwa. Interessanti li dan il-kanun meta ġie żviluppat kien intenzjonat biex jiġi trasportat faċilment minn ftit minn nies fuq terren li huwa daqsxejn raff jew fejn kien hemm is-silġ. Qed ngħidu is-silġ minħabba l-fatt li dan kanuni bħal dan ġie żviluppat ġewwa l-Iżvezja waqt il-battalji li kellu r-re tal-Iżvezja Gustavus Adolphus. Għalkemm dan il-kanun kien għal dak iż-żmien avanz teknoloġiku u għalhekk il-kavallieri hawnhekk xtraw wieħed, xorta ma kienx għamel suċċess kbir fl-arti militari minħabba l-fatt li peress li huwa magħmul minn kompożizzjoni ta' materjali u ħafna minnhom huma organiċi, dawna bisħana ta' l-ewwel ftit sparaturi jinħoloq ħsara fuq wara tal-kanun u prattikament jispiċċa jisplodi. Kien qiegħed joqtol in-nies, it-tim li kien ikun hemm madwar dal-kanun biex jisparaħ. Allura ovvjament ġie obsolit. U prattikament dal-kanun baqa' ġol l-armerija tagħna bħala eżebit statiku.